Nilqakom fil-boardroom ta' Wirtu Eredi, is-suġġett li għażilna llum hu l-istrateġija fin-negozju. Biex nagħmlu dan miegħi għandi lil Mark Tabone li huwa Senior Manager f'ditta ta' awdituri u konsulenti, lil Dr. Joseph Gerada li huwa regolatur tal-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja u Antoinette Ċefaj li hija Manager fil-Komunikazzjoni Esterna tal-Malta Enterprise. L-istrateġija fin-negozju għalfejn hi daqshekk importanti? Importanti ħafna, suġġett wiesa'. Strateġija ma ngħidu strateġija qed ngħidu kif ħadd implementa l-viżjoni tal-kumpanija, tal-idea u kif ħadd tasal għall-oġġettiv ultimately. Jiġifieri dak ikoll business mingħajr strateġija ma tistax issir. Issek m'għandekx pjan. Ittik il-focus biex inti tkun tista' topera, ġifieri n-nies il-ruoli li għandhom fil-kumpanija x'iridu jagħmlu biex aħna naslu u wieħed jasal għall-objective. Ġifieri da jirrikjedi pjanar kontinu, ġifieri da mhux xi ħaġa li tagħmel strateġija u mbagħad tkun hemm u tara dejjem tara kif ħadd timxi l qudiem. Ġifieri dik hija l-iktar ħaġa importanti. Min-naħa ta' family business, ovvjament hemmhekk għandek ħafna aspetti, ġifieri kif inti għad opera f'kull settur tal-kumpanija. Ġifieri strateġija hija ħafna wiesa. Ovvjament irid ikollok pereżempju intik eżempju il-pandemija. Hemmhekk stajt kollok fil-bidu ta' dik is-sena jew tas-sena ta' qabel meta tkun qed tagħmel il-budgets tas-sena ta' wara idea fuq x'ħad tagħmel fis-sena ta' wara, però tiġi l-pandemija l-affarijiet komplikaw ruħhom immensament bħalma nafu. Ara dak il-ħin wieħed irid jerġa' jara back to the drawing board bħalma ngħidu u jara ftit kif ħajimxi l qudiem x'iridu nagħmlu biex naslu, ġifieri strateġija mhijiex statika. L-elementi esterni ħajaffettwawlek ħafna l-istrateġija tiegħek. Għandek esterni, għandek interni, problema ta' anki risorsi ta' nies, forsi jitlaq xi ħadd importanti għall-kumpanija, ġifieri hemm ħafna aspetti. Maniġjar tan-nies, finanzi, wiesa' s-suġġett, ġifieri importanti ħafna. Ovvjament, mbagħad jiżvolġi differenti skont is-cycle ta' fejn tkun. Jista' jkollok kumpanija li hija matura li għandha l-business sejjer u hemmhekk ovvjament l-affarijiet ikunu naqra iktar forsi aligned u sempliċi jekk tkun jew għadek ħatibda jew għandek sitwazzjoni unika jew affarijiet li qed jiġru matul is-sena jew matul is-snin. Hemmhekk l-affarijiet huma tkollok il-foka. L-istrateġija trid tidħol għandek different angles, ġifieri inti jista' jkollok business u trid tinvesti f'makkinarju ġdid pereżempju biex inti tidħol ġo suq differenti. Allura biex diversification jidħol minn dak l-anglu wkoll. Diversifikazzjoni infatti hija xi ħaġa li aħna bħala Malta Enterprise nisqu ħafna fuqha. Anke jekk tara l-iskemi tagħna speċjalment illi ġew ukoll imnedija matul din is-sena bħala riżultat ta' sorpriża li sibna ma' wiċċna din l-aħħar sena u nofs. Mela, biex naqgħad daqsxejn l-istrateġija kif għadt inti Mark hija xi ħaġa ħajja li dak li jkun irid ikun qed jaħdem fuqha minn xahar għal ieħor bażikament għaliex inti titara t-tibdil tal-kompetittività tiegħek kif inhu għaddej biex inti tibqa' dejjem kompetittiv u anke sostenibbli. X'jiġifieri meta ngħidu sostenibbli? Is-sostenibilità mhix biss l-ambjent, is-sostenibilità hija wkoll finanzjarja u anke għandek l-aspett soċjali magħha. Jekk inti bħala kumpanija llum qed taqdi ivvinta ammont speċifiku minn ġo s-suq, inti tittara li dejjem hemm dak l-ammont u iktar miegħu biex minn fejn jista' jkollok telf jista' jkollok xi ħaġa li tpatti għaliha. Hemmhekk inti tassigura li inti dejjem qed tibqa' teżisti. U allura inti dejjem qed tibqa' sostenibbli għax dejjem għandek introjtu f'dal-każ għaliex f'każ ta' negozju. L-introjtu huwa l-kontinwità tiegħek. L-iskemmi tagħna proprju jgħinu l-intrapriżi differenti jadattaw għal dan ix-xenarju għaliex jekk għandna bżonn diversifikazzjoni biex inkunu iktar pereżempju il-makkinarju tagħna ma jaħlix enerġija, ma jaħlix ilma, nużaw l-istess waste tagħna nerġgħu nittrattawh. Eżatt nirriċiklaw it-tip ta' materjali li nużaw nkunu nistgħu naraw ġej minn sorsi li huma sostenibbli u allura qed
noħolqu prodott sostenibbli u allura dejjem noħolqu wkoll is-suq sostenibbli. Jekk inti għandek bżonn tadatta ftit il-business plans tiegħek, għax ovvjament kif semma pereżempju market talent huwa xi ħaġa kruċjali. Konna diġà qegħdin f'sitwazzjoni fejn it-talent, ċertu talent ma nistgħux insibuh f'pajjiżna u konna qed nimpurtawh, però issa għandna sitwazzjoni differenti ta' talent, però rridu nadattaw għalihom ukoll. L-iskemmi tagħna jgħinuk tħares ukoll lejn x'għandek bżonn, tħares isek lejn innifsek. X'għandek bżonn tagħmel biex inti tibqa' tadatta għax-xenarju ta' barra. Dik hija l-istrateġija li ovvjament skont fejn kont wasalt fil-proċess ta' negozju tiegħek, l-iskemmi tagħna jistgħu jidħlu accordingly. Noli, l-istrateġija hija wieħed minn ftit elementi ngħidu hekk illi huwa kruċjali biex inti tasal għas-suċċess. Ekkux f'negozju, ekkux f'affarijiet oħra, ġivinti l-istrateġija dejjem xi ħaġa importanti. U kien għalhekk illi sħaqna ħafna matul din l-aħħar sena u nidejna wkoll inċentiv fejn aħna qed nifhmu illi negozju tal-familja, tajjeb għax bħal negozju oħrajn, għal negozju tal-familja l-istrateġija hija importantissima mhux biss biex inti twassal in-negozju għas-suċċess tiegħu, però anki meta inti tasal ukoll għas-suċċessjoni ta' dak in-negozju, ġifieri kif dejjem tkellimna nuli. Huwa ħaġa importantissima li negozju tal-familja jibda jippjana bil-qudiem biex jara kif ħajgħaddi dak in-negozju għal ġenerazzjoni li jmiss. Rajna negozji li tkissru minħabba li ma kienx hemm il-pjan ta' suċċessjoni. Sa waħda mill-elementi ta' dan il-pjan hija l-istrateġija. U kif kont qed ngħid, permezz ta' dan l-inċentiv il-ġdid li nidejna matul din is-sena, qed nifhmu illi ċertu negozji, speċjalment negozji żgħar u medji, ikollhom bżonn ċertu għajnuna u anzi ninkoraġġixxu li jmorru għal dik it-tip ta' għajnuna minn nies esterni, konsulenti li jistgħu jgħinuhom b'mod oġġettiv għax dik hija xi ħaġa importantissima biex jaslu għal dan il-pjan. X'qegħdin nagħmlu? Qegħdin noffru għajnuna finanzjarja li twassal sa 15,000 euro fuq spend ta' 3 snin. Tajjeb? Għal xiex fuq 3 snin, għax l-inċentiv ħajala fi 2023 ma jfissirx li dan l-inċentiv fil-qoddim ma jiġix imġeddet jew anki mibdul, jew anki nirranġaw daqsxejn biex ikun nistgħu nadattaw iktar għal bżonnijiet tan-negozji. Fejn permezz ta' dan l-inċentiv jistgħu qabdu konsulent li jgħinhom jagħmlu l-pjan li jkollhom bżonn li fl-aħħar iwassal għas-suċċessjoni b'suċċess ta' dak in-negozju. Parti minn dak il-pjan, ovvjament għandha tkun l-istrateġija li dak in-negozju ħajadopera biex ikun jista' jasal għal dik is-suċċessjoni li tkun b'saħħitha biżżejjed u li tassigura illi n-negozju jibqa' dejjem minn ġenerazzjoni għall oħra. Ġifieri meta nitkellmu fuq negozju tal-familja mhuwiex biżżejjed li ngħidu isma' din is-sena qegħdin tajjeb, sena dieħla qegħdin tajjeb, spunt li qam illum kien li isma' inti tista' tagħmel strateġija għas-sena d-dieħla jinbidel element. Sfortunatament u konna ngħiduha f'negozju tal-familja jista' jkun anki in-nuqqas ta' persuna li kien prinċipali għal dak in-negozju. Ġifieri ħadd ma jieħu pjaċir jitkellem jew jaħseb fuqhom dawn l-affarijiet, imma dawn huma affarijiet realistiċi li jiġru. Mingħajr ma jkun hemm dik l-istrateġija in place, ikun hemm problemi illi mbagħad forsi jkun tard wisq għal dak in-negozju li jkun jista' jidilja magħhom. U fin-negozju kif jaf tajjeb kulħadd minnu fin-negozju, ġimgħa u xahar huma żmien twil ħafna li jista' jitfak lura. U issib aktar diffiċli biex tirkupra. Mela huwa dejjem aħjar li inti jkollok dik l-istrateġija lesta u in place ħalli mbagħad tkun tista' tkompli għaddej jinqala x'inqala. U hawnhekk importanti ħafna li jkun hemm il-konsulenti involuti ħalli jkunu jistgħu jgħinu lin-negozji. Jista' jkun il-każ ġifieri family businesses ikunu maturi u ilhom għaddejjin fin-negozju, forsi jsibu naqgħod diffikultà milli fl-istrateġija, meta nitkellmu fuq strateġija. Importanti jġibu kemm jista' jkun għajnuna għax inti l-istrateġija, it's never too late. Fimt, ġifieri għal forsi ma tajtx każ strateġija fil-passat ma jfissirx li inti going for ma tistax. Ġifieri tagħmel isu review tal-istrateġija, bħalma jgħid Joseph minnaħa ta' għajnuna u whatever jkollhom bżonn li dik l-istrateġija tiġi reveduta u l-business plan tkun adattata għal dik l-istrateġija biex imbagħad ikunu jistgħu jittappjaw mill-fondi li jkun hemm available accordingly. Ġifieri
dak huwa naħseb wieħed mill-affarijiet iktar importanti. Fil-fatt forsi li xtaqt inżid, forsi biex anki jifhmu għat-telespettaturi, l-inċentiv li qed nofru aħna mhuwiex qed jillimitom biex japplikaw għal darba. Ġifieri jekk inti trid tagħmel pjan fuq 3 snin, jew kellha kif qed jgħid tajjeb Mark, bdejt bi pjan u l-pjanijiet inbidlu. Mela għandek bżonn terġa' tieħu konsulenza ħalli twaslek għall pjan ta' suċċessjoni b'saħħtu. Mhux problema, jistgħu jerġgħu japplikaw, l-importanti li ma jkunux qabżu ceiling tal-15,000 euro fuq spend ta' 3 snin. Ta' dik l-iskema. Ta' dik l-iskema, però l-iskema hija miftuħa biex nagħtu l-għajnuna li hemm bżonn skont il-bżonn u l-bidliet li jsiru fin-negozju. U ddaħħal konsulent, jiġifieri bażikament ħajaralek il-business kif sejjer u kif jistgħu jiżvolġu l-affarijiet aħjar u b'mod objettiv għax ġej minn barra, ġifieri dak huma. Grazzi ta' din l-ispjegazzjoni u anke gwida fejn tidħol l-istrateġija għan-negozju. Grazzi Antoinette, Dr. Ġerada, Mark Tabone. Jien ħanala hawnhekk, nirringrazzja lill crew li dejjem warajja biex jittella dan il-programm, nirringrazzja lil Josef Azzopardi għad-direzzjoni viżiva, lil David Azzopardi fuq loġistika u produzzjoni, nirringrazzja lilkom li qbajtu miegħi sal-aħħar tal-programm, nawguralkom saħħa u kuntentizza. Grazzi lill-sponsors personali tiegħi, Stefanias, Bata, Screen Hacker, Teoxen, Newme, O'Hare Opticians, Irtok Marlene Vassallo bi prodotti Max Factor, Plan H Healthy Eats.